Waqt li kien qed jalaq il-Kunsill Ministerjali tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, OSCE, iċ-Chair in Office u d-Deputat Prim Ministru Ian Borg qal li l-Presidenza Maltija tal-OSCE se tħalli organizzazzjoni li mhux perfetta ma hija ħafna aktar b'saħħitha. Qal li din il-Presidenza hija storika għax qatt ma kien hemm pajjiż li qed iservi fil-Kunsill tas-Sigurtà filwaqt li fl-istess ħin kienet qed tmexxi l-OSCE. Aċċenna għan-newtralità ta' Malta. Il-fatt li Malta hija militarment neutrali naħseb f'din iċ-ċirkustanza uriet kemm fadlilha rilevanza u fejn setet tkun f'data minn kulħadd mis-57 pajjiż, mis-56 pajjiż biex tersa' l qudiem. Dr. Borg komplejna li l-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment l-akbar tat-tip tiegħu li qatt f'Malta juri li pajjiż żgħar kapaċi jieħu f'idejh l-isfida u jmexxi attività ta' dan il-kobor b'suċċess. Illi li inti titwielet f'pajjiż ta' 314 il-kilometru kwadru u li tkun popolazzjoni ta' ftit iktar minn 900,000 ma jfissirx li inti m'għandekx x'toffri għal paċi u l-istabilità mhux biss pajjiżek imma f'dan il-każ fid-dinja. Dr. Borg qal il-Presidenza Maltija kienet ukoll sfida kbira mhux lanqas għax bdiet f'mument kritiku immens għall-organizzazzjoni li kienet tinsab f'sitwazzjoni ta' paraliżi. Fakkar li din il-Presidenza ġiet ukoll fl-eqqel tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna, sfida ewlenija s-sigurtà tal-Unjoni Ewropea. Fakkar ukoll li l-ewwel żjara tiegħu fit-tmexxija ta' l-OSCE kienet fi Kiev. Temm jesprimi sens ta' sodisfazzjoni li fuq it-tmexxija tal-organizzazzjoni ntlaħaq bil unanimu meta din ma kienitx ħaġa ċerta. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-OSCE Feridun Sinirlioglu u qal li l-ewwel priorità tiegħu se tkun li jiltaqa' mat-timijiet tal-OSCE u jieħu kont ta' fejn tinsab l-organizzazzjoni. Min Jannar il-Presidenza tal-OSCE tmur fidejn il-Finlandja.